25 kunsill lokali madwar Malta gawdew minn 1.3 miljun euro taħt l-iskema għal proġetti relatati mal-aċċessibilità u mobilità. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet ġewwa l-Università l-Antika fil-Belt mill-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera. Il-Ministru Herrera saħaq li kull persuna għandha dritt li tgħix ħajja libera u indipendenti u bekk l-aċċessibilità adegwata fil-lokalità hija kruċjali għal residenti sabiex dawn ikollhom l-abbiltà li jaqdu ħtiġijiet tagħhom ta' kuljum. Huwa spjega x'inkludu wħud mill-proġetti fosthom paviment riġenerazzjoni ta' pjazzezz, twaqqif ta' respite center u tpoġġija ta' open air gym u bandli. L-idea hija li l-komuni tagħna, il-komuni qed nusa kelma Taljana, il-kunsilli lokali tagħna, il-gvern lokali tagħna jkun aktar viċin in-nies. U biex ikun aktar viċin in-nies irid jipprovdi aktar aċċessibilità u mobilità. Hemm pereżempju Marsa pereżempju naf illi l-proġett tagħhom huwa li jkollhom vetturi tal-elettriku biex l-anzjani tagħna illi ma jkunx jifilħu jitraveljaw minn posta ieħor, jużaw is-servizz b'xejn mill-Kunsill Lokali. Il-Ministru Herrera ħabbar ukoll li wara konkurrenza qawwija mill-kunsilli lokali bi proġetti innovattivi favur ir-residenti, issa din l-iskema ser terġa' tinħareġ valur tal-fuq minn miljun euro. U għatenna li dawn il-proġetti ser waslu għal aktar inklużjoni soċjali, żieda fl-aċċessibilità u kif ukoll ser jintlaħaq livell ogħla ta' indipendenza u libertà residenti u l-persuni li jaħdmu fil-lokalità, speċjalment dawk bi ħtiġijiet speċjali u vulnerabbli.